Il-Gvern inawgura Command and Control Center ġdid fl-Isptar Mater Dei b'investiment ta' 600,000 euro u li jilqa' fih dan telefonati tal-112 li jkunu direzzjonati mid-depo tal-Pulizija. Dan iċ-ċentru li se jibda jaħdem il-bidu tax-xahar id-dieħel se jkompli jagħmel is-sistema tas-saħħa f'pajjiżna fost l-aqwa fid-dinja. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern spjega kif permezz ta' dan l-investiment se tiżdied l-effiċjenza tas-servizz li jingħata waqt sitwazzjonijiet ta' emerġenza. Saħaq kif dan huwa kruċjali e kif 70% tat-telefonati tal-112 lill-Pulizija kollha jiġu diretti lejn Mater Dei biex bekk it-taqsima tal-emerġenza f'Mater Dei tara 115-il sejħa kuljum ta' emerġenza u madwar 41,000 sejħa fis-sena. Għandna sistema fejn flimkien b'kollaborazzjoni ma' Transport Malta dan iċ-ċentru ikollu il-regolamentu kollu ikun il-ħin kollu in real time jaf is-sitwazzjoni tat traffiku madwar il-pajjiż biex bekk meta toħroġ sejħa, mhux biss toħroġ l-ambulanza jew il-vettura li tkun l-iżjed viċin, imma nikkalkulaw anke mit-traffiku li jkun hemm fuq toroq ta' Malta li ma tasal malaj l-aktar. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri spjega li l-ħin li fih tasal l-ewwel għajnuna f'sitwazzjonijiet ta' emerġenza huwa kruċjali u rrimarka wkoll li s-sistema f'dan il-control center tinkorpora fiha l-intelligenza artifiċjali. B'hekk permezz tagħha min fost affarijiet oħrajn jibgħat għall-għajnuna bil-mowbile mingħajr ma jkun jaf il-post eżatt li jinsab fih, is-sistema ġdida timmarka u tara fil-post minnu fih mill-messaġġ innifsu. Nemmnu li b'dan il-mod nistgħu nagħtu sigurtà aħjar lil Maltin u Għawċin u anke lil ħaddiema tagħna illi ta' kuljum jaħdmu għal dan latu għal għandhom l-aqwa għodda possibbli.